Is-solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista esprimit solidarjetà mal-carers kollha b'mod speċjali dawk li jaħdmu f'San Vincenz de Paul kif ukoll fil-kura primarja wara laqat mal-carers u r-rappreżentanti tagħhom l-SHPN qed tifhem aħjar sagrifiċċji li jagħmlu trattament negattiv li qed isofru minħabba l-fehma politika tagħhom. L-SHPN hija infurmata li ħaddiema qrib il-Partit Laburista jingħataw xogħlijiet komdi fid-day centers filwaqt li carers oħrajn iridu jikkumpensaw għal dawn il-ħaddiema sabiex jipprovdu trattament adekwat lill-pazjenti. Il-carers mhux qed jiġu stmati u f'każijiet qed jispiċċaw demotivati u dan qed iwassal biex inqas nies jażlu li jidħlu għal din il-professjoni. Din is-sitwazzjoni bla meritokrazija waslet biex il-gvern kellu jdura l-ħaddiema barranin b'kundizzjonijiet ħżiena li ma jikkomunikawx il-Malti u għalhekk carers Maltin ikollhom jitilqu minn idejhom biex jgħinu lill-pazjenti huma. L-SHPN tistaqsi għalfejn il-ħaddiema barranin m'għandhomx l-istess kundizzjonijiet u jekk din hix deċiżjoni maħsuba biex il-ħaddiema Maltin jispiċċaw b'kundizzjonijiet li jkunu għar milli għandhom. L-SHPN tistaqsi wkoll għalfejn il-ħaddiema barranin li jaħdmu direttament mal-pazjenti mhux qed jingħataw l-istess bonus u jekk din hix manuvra oħra orkestrata biex il-ħaddiema Maltin jitneħħilhom dan il-bonus. L-SHPN trid li l-gradi kollha tal-carers jagħmlu l-istess xogħol u jitħallsu l-istess. Sitwazzjonijiet oħra li jinvolvu l-carers hija dik tas-support staff carers f'għawdex li jaħdmu bħal sħabhom il-Maltin iżda mhux se jingħataw l-istess insurance u allowances. L-SHPN turi wkoll solidarjetà mal-carers fil-primary health fejn ħaddiema li għandhom il-mertu jintażlu għal health center ġdid f'Ħalkirkop, intażlu fl-unika customer care section li teżisti f'health center dak ta' Raħal ġdid li kombinazzjoni huwa d-distrett tal-Viċi Prim Ministru. L-SHPN informata li normalment l-ewwel postijiet jingħataw lil carers li diġà jaħdmu f'health centers oħra għalhekk tistaqsi għalfejn health centers oħrajn m'għandhomx customer care. L-SHPN trid tara li dawk li għandhom id-dritt tal promozzjoni f'health center ġdid jingħataw din l-opportunità filwaqt li l-carers jingħataw it-trattament, paga u kundizzjonijiet li jixirqilhom.